ta' dak li nagħmlu aħna. Min mhux kapaċi m'għandu qatt jasal daqs ħaddieħor. Dan qalu l-kap nazzjonalista Bernard Grech f'intervista fuq l-istazzjon tiegħu il-ħadd filgħodu. Għalkemm fl-aħħar snin rajna sforzi kbar f'pajjiżna sabiex kulħadd jingħata opportunità ugwali biex jagħmel suċċess, għal Bernard Grech mhux kulħadd ħaqqu l-għajnuna biex jasal. Ħaddieħor illi mhuwiex kapaċi, ħaddieħor li mhuwiex bieżel, ma jasalx iktar minnek. Fl-istess intervista li fija għamel dan id-diskors sinonimu ħafna maħsibijiet elitisti fejn minnu laqwa jħawwel u ħaddieħor jitħalla l-art, Bernard Grech għalli għadu mhux jikkonvinċi lin-nies li l-Partit Nazzjonalista qed jinbidel. Huwa spiċċa jwaħħal fil-limitazzjonijiet tax-xandiru tal-medja u qalli mhux jirnexxielu jwassal il-messaġġ bihom. Kultant fuq il-mezzi tax-xandir ma tkunx tista' tgħid daqskemm tista' tgħid meta tkun qiegħed ġo kamra titkellem ma' xi ħadd. Wara li fil-jiem li għaddew kien tenna li ser ikollu jagħmel deċiżjonijiet diffiċli u jneħħi ċertu wuċuħ antiki fil-partit, issa reġa' għamel pass lura u stqarr li l-bidla li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista mhux fid-dera. Mhux id-dera biss tbiddel partit. Ironikament, fl-istess intervista huwa kien mistoqsi jekk jaħsibx li rnexxielu jasal għal dak li wieħed qabel sar kap, jiġifieri li l-partit jingħaqad jirnexxi u jiġġedded. Bil-ġlieda tad-deputati Adrian Delija u Jason Azzopardi għadha friska fl-imħuħ u bl-ammissjoni tiegħu stess li l-partit li jmexxi lanqas mid-dera mhu qed iġeddu huwa spiċċa qal li s'issa rnexxielu jwettaq biss parti mill-wiegħda li ma parti Bernard Grech baqa ma qalix. Ninaqdu, niġġeddu, nirnexxu kienet il-weda tiegħek. Irnexxielek? Naħseb illi irnexxilna nwettqu parti minnha.